L-Awtorità Maltija tal-Mediċini u l-Aġenzija Taljana del Farmaco iffirmaw ftehim ta' kollaborazzjoni f'Ruma li għandu lan li jsaħħaħ is-settur farmaceutiku rispettiv taż-żewġ pajjiżi. Dan il-ftehim li kien ippreċedut mill-Ministru għas-Saħħa u Sanità Attiva Malti Joe Etienne Abela mhux biss qed jafferma mill-ġdid ir-rabta qawwija bejn il-pajjiżi, iżda qed jikkonferma wkoll l-impenn ta' Malta għal kollaborazzjoni fih dan l-Unjoni Ewropea u fuq kollox favur il-pazjenti lokali. Il-Ministru Abela qal kif lan ta' dan il-ftehim u li jissaħħaħ l-rwol tal-Italja u Malta bħala msieħba ewlenin fl-implementazzjoni mhux biss tal-politika farmaceutika Ewropea imma biex tkun imtejba s-sigurtà u l-aċċess tal-mediċini, fl-istess ħin li tkun promossa l-innovazzjoni u s-sostenibilità fil-Mediterran u fl-Unjoni Ewropea kollha. Kuntent ħafna b'dan il-ftehim bejn l-Awtorità tal-Mediċini Maltija u dik Taljana. Iż-żewġ pajjiżi għandhom l-opportunità li ikomplu jikbru fix-xjenza regolatorja tal-mediċini. Dan il-ftehim se jissigura bdil ta' informazzjoni u l-aħjar prattiċi fix-xjenzi regolatorji, irawhem l-adattament tal-metodoloġiji innovattivi, inklużi d-diġitalizzazzjoni, l-awtomazzjoni regolatorja u l-intelligenza artifiċjali biex itejbu t-teħid tad-deċiżjonijiet regolatorji u effiċjenza, waqt li jsiru sforzi konġunti permezz ta' parteċipazzjoni fis-sejjiet internazzjonali għal kooperazzjoni, tibni reżiljenza kontra emerġenzi tas-saħħa u jissaħħu l-kapaċitajiet operattivi u l-kompetenza tal-impjegati. Il-Ministru kompla li bil-ftehim iż-żewġ pajjiżi jkomplu javvanzaw fix-xjenza regolatorja tal-mediċini. Huwa importanti li żewġ pajjiżi ġirien bħal huma tagħna jibbenefikaw minn kollaborazzjoni li lan tagħha hi li l-pazjent tagħna jinqeda aħjar. F'Ruma, il-Ministru Malti iltaqa' wkoll mal-Ministru tas-Saħħa Taljan, Orazio Schillaci, fejn jiddiskutew ukoll kollaborazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi dwar aċċess għall-mediċini, trappjanti, screening, trasfużjoni u taħriġ ta' professjonisti fil-kura tas-saħħa.